Issa li ttieħdu l-ġuramenti tal-ħatra mid-69 membru li se jkunu qed jiffurmaw it-12 il-Parlament jibda x-xogħol fil-Kamra tad-Deputati. Il-ħidma ta' dan it-12 il-Parlament tissokta issa nhar it-tnejn 8 ta' April meta fis-6 ta' filgħaxija l-Gvern irressaq il-Baġit għas-sena 2013. Fil-jiem li għaddew iż-żewġ gruppi parlamentari ħatru il-whips rispettivi tagħhom. Ix-xogħol tal-whips fost l-oħrajn għandu lan li jintlaħaq qbil bejn iż-żewġ naħat fuq ċertu proċedura użata minn jum għal ieħor. Tkellimna mad-deputati Carmelo Abela u David Agius li huma il-whips għan-naħa tal-Gvern u l-Oppożizzjoni rispettivament dwar kif jaraw l-irwol tagħhom f'din il-leġislatura. Grupp li huwa l-akbar grupp parlamentari fl-istorja mill-indipendenza l-Awżgu. U allura hemm sfidi ġodda fil-waqt li disa siġġiet maġġoranza fuq l-oppożizzjoni jidhru li huwa kif fil-fattu maġġoranza pjuttost komda, però fl-istess ħin toffri sfidi ġodda li tamministraw u tieħu ħsieb grupp parlamentari li huwa ta' daqshekk kobor. Hemm ukoll l-aġenda tal-Gvern li wieħed irid imexxi l qudiem. Naturalment u l-koordinament kollu fejn jidħol anke safar mhux biss tal-Ministri ma anke ta' membri parlamentari li jkunu ħajsifru anke fuq delegazzjonijiet parlamentari stess. Allura l-ħidma hija li wieħed jikkoordina l-ħidma kollha ta' grupp parlamentari li huwa grupp parlamentari ta' partit li qiegħed fil-Gvern. Allura għandek l-isfidi li wieħed irid imexxi l-aġenda anke tal-Gvern li x-xogħol jitħaffef bl-aktar mod possibbli. Nispera li ma tkunx bħal 5 snin li għaddew, jiġifieri kellna 5 snin diffiċli bħala whip, però naħseb li għamilna biċċa xogħol tajba, mbagħad waslet għal fiduċja kemm tal-kap tal-partit kif tal-grupp parlamentari reġgħu għażluni bħala whip u nħares lejn dawn il-5 snin bħala 5 snin ta' oppożizzjoni kostruttiva, anke oppożizzjoni kostruttiva fil-kritika tagħha biex aħna nkunu nistgħu dak li ksibna f'dawn l-aħħar snin inwettquh ukoll fil-5 snin li ġejjin. Aħna nixtiequ ngħinu lill-Gvern f'dak li huma pożizzjonijiet pożittivi fejn għandna bżonn nikkritikaw, nikkritikaw, però fejn għandna nkunu bsin ukoll mal-Gvern inkunu ibsin. Dana biex dak il-poplu Malti jixtieq mill-Parlament li jkollu kemm Gvern u oppożizzjoni b'saħħithom naturu. Id-diskussjoni fuq il-budget li se jkun ippreżentat nhar it-tnejn 8 ta' April se tkun mifruxa fuq 3 ijiem bi proċedura maqbula bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra bil-vot jittieħed fit-tmiem is-seduta tal-4 filgħaxija.